Iċ-ċifra li tellajna f'dan ħanibki f'din il-maratona ta' Jannar tas-sena 2023 hija ta' 514,131 euro! Emmin! Aktar minn nofs miljon! Grazzi Malta! Din hija s-somma finali li nġabret waqt il-maratona ġbir ta' fondi blisem il-missjoni bżonnok b'rizq it-tfal f'artijiet missjonarji. Kif matul il-weekend li għadda tellet il-31 edizzjoni ta' din l-inizjattiva sabiex il-ħidma missjonarja tkompli tissaħħaħ. It-tema tal-maratona ta' din is-sena kienet għejnhom jgħixu mhux jeżistu, tema b'saħħitha li bla dubju misset il-qlub tal-Maltin u l-Awċin. Matul il-maratona ġbir ta' fondi Dun Ġwan Farrugia, id-direttur tal-Fondazzjoni Ju, appella sabiex is-soċjetà Maltija tgħin lil dawk li huma inqas ix-xurtjati minna għaliex il-ftit tal-ħafna jagħmel differenza. Filwaqt li hawn min għandu l-ġid kollu tad-dinja, Dun Ġwan Farrugia fakkar li huma bosta dawk li la għandhom ikel, la għandhom mediċini u lanqas jibbenefikaw minn edukazzjoni bażika. Id-direttur tal-Fondazzjoni Ju saħaq li kull 5 sekondi tifel qed jispiċċa jmut. Għalhekk mill-ġdid appella l-ġenerożità tal-Maltin. Appelli bla dubju ntlaqa sew hekk kif il-ġabra ta' din is-sena qabżet in-9 miljun euro. Mill-2008 l-hawn il-Fondazzjoni Ju organizzat diversi maratoni b'risq il-missjoni li minnhom ibbenefikaw ħafna missjonarji Maltin li qed jagħdu servizz fl-artijiet tal-missjoni.